Matul is-sena li għaddiet, id-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal f'pajjiżna irċieva 2185 rapport li trattaw abbużi differenti fil-konfront ta' tfal Maltin u Għawċin. Id-direttur ta' dan id-direttorat Steve Libreri spjega ma' One News kif ħafna mis-sitwazzjonijiet ikollhom fiċ-ċentru tagħhom tfal ċkejknin li jispiċċaw vittmi ta' xi abbuż u jkollu bżonn jintervjeni l-Istat. Qegħdin nitkellmu fuq rapporti li nkunu rċevejna biex ninvestigaw allegazzjonijiet ta' abbużi sesswali, abbużi fiżiċi, każijiet ta' traskuraġni, każijiet fejn hemm tfal li qegħdin jgħixu ġo ambjenti jew stili ta' ħajja li jistgħu jkunu kaotiċi minħabba l-abitudnijiet jew ħabba l-lifestyles u l-life choices tal-ġenituri, fejn dan id-direttorat huwa nkarigat illi jistudja s-sitwazzjoni ta' dawn it-tfal u jipprova jara x'hemm għaddej tajjeb u x'hemm għaddej ħażin. Ix-xogħol tal-ħaddiema fejn dan id-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal huwa li janalizzaw il-problema u flimkien mal-familji jiżviluppaw pjan ta' kif tista' tissolva. Fil-maġġoranza tal-każijiet dan isir u tfal jibqgħu jgħixu fil-familja naturali tagħhom. Fil-fatt, ċifri li kiseb One News juru kif mill-każijiet kollha li mess magħhom id-Direttorat is-sena li għaddiet aktar minn 2000 kienu biss 87 li raw il-ħruġ ta' care order. Kull każ huwa differenti, iżda meta tittieħed deċiżjoni biex it-tfal jitneħħew minn ġol familja bioloġika tagħhom, irid ikun hemm riskji pervażivi jew letali għax kejknin. Meta nitkellem fuq riskju pervażiv, jiġifieri, meta inti ilek taħdem mal-familja, ippruvajt tgħinhom, tajthom għajnuniet differenti, però l-familja tidher imblukkata fl-istatus quo tagħha, jiġifieri kienu abbużivi, entom u baqgħu abbużivi. Kien hemm tfal li qegħdin ibatu, qed tipprova taħdem magħhom, tajthom ir-riżorsi, is-support jgħidhom però dak l-abbuż ma sparixxix. Id-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal jagħti wkoll ir-riżorsi tiegħu fejn jidħlu każijiet ta' qorti u anke każijiet ta' minuri li jaslu Malta waħedhom, magħrufa bħala unaccompanied minors. Is-sena l-oħra id-Direttorat ħadem f'aktar minn 100 każ fil-qorti tal-familja filwaqt li fejn jidħlu każijiet ta' kura u kustodja lil tfal li ġew Malta waħedhom ġew riżolti kważi 130 każ. Id-Direttorat għandu wkoll sem fil-każijiet li jinstemaw fiċ-Children's House, binja separata mill-qorti fil-Belt m'amra post ta' tfal. Permezz ta' din il-binja it-tfal jagħtu x-xhieda tagħhom f'ambjent adattat għalihom u taħt gwida ta' professjonisti li jistgħu jgħinuhom f'dak li jkollhom bżonn. 20% tal-popolazzjoni ta' Malta hija magħmula minn tfal u nħoss li għandhom bżonn nies bħalna illi jaħsbu għad-drittijiet tagħhom u jippruvaw jagħmlu l-aħjar li jistgħu biex jibnu arkitetturi differenti biex dawn it-tfal ikunu jistgħu jipparteċipaw aħjar f'kull aspett soċjali.